Minkejja l-Maltemp li ħakam il-Gżejjer Maltin matul il-jum, fol-olza nies inġabru fil-Belt Valletta biex jaraw il-karrijiet u s-sfin, iżda ma setgħux igawdu l-isfilazza tal-karrijiet, hekk kif dawn ma ċċaqalqux minn posthom minħabba l-Maltemp. Il-ħadd wara nofsinhar Net News żar it-toroq tal-belt, fejn tkellimna ma' diversi persuni li jieħdu ħsieb il-karrijiet tal-Karnival, fejn esprimew magħna kemm żammu għaddejjin bil-preparazzjonijiet, kif ukoll minn fejn ġew bl-idejat tagħhom għall-karrijiet. Bdejna fuq dan il-proċess qisu wara l-Easter tas-sena l-oħra, ħsibna naqra fuq it-tema x'nistgħu nagħmlu x'ma nagħmlux biex nagħtu pjaċir il-poplu fuq kollox u għax aħna dak l-aspirazzjoni tagħna biex nagħtu pjaċir il-poplu. Għandek kważi sena xogħol dan tibda issa minna l-erba' nibdew nżarmaw kollox, jerġa' jidħol kollox il-maħżen u jgħidu hemmhekk paġna magħluqa. Mbagħad il-lider jerġa' jibda jara se jaħseb ma jaħsibx as-sena d-dieħla u forsi għal April Mejju nerġa' nibdew forum it-tella t-tafal u hekk. Tibbiet tal-karru jibdew minn sena ta' qabel. Aħna minn dis-sena qegħdin f'dar karnival diġà tkun qed tibda taħseb se tagħmel karru s-sena d-dieħla. Wara xogħol ta' karru aħna llum wara karnival tax-xitwa nibdew nippreparaw karnival tas-sajf. U mbagħad kif jispiċċa karnival tas-sajf nerġgħu nibdew nippjanaw għall-karru tax-xitwa. L-idea tiġu mill-ħolm tiegħi, all right? Nipprova nkun dejjem oriġinali minn temi oħrajn li saru fil-passat, anka mill-karnival li jsir l-Italja. Nipprova nkunu oriġinali. Oħrajn esprimew magħna d-diffikultà li affaċċjaw kawża tal-Maltemp minkejja li l-kompetizzjoni ta' sfin ma ġietx ikkanċellata. L-isfilazza tal-karrijiet kellha titħassar minħabba l-Maltemp u minflok il-karrijiet inżammu fil-fost ta' San Ġagbu għal Wirja. Illum il-ħadd mistenna ħafna min-nies. Is-soltu il-belt kienu ammont kbir ta' kemm Maltin u kemm turisti, però ovvjament illum it-toroq tal-belt huma kemm xejn vojta li x-xita affettwat ħafna. Iż-żeffina laħqu lestu bħala preparati tal-karru laħqu saru, konna lesti biex nofru spettaklu l-Maltin u t-turisti, però ovvjament il-Maltemp tellef dan kollu. Dizappuntati, però is-safety tirba' fuq kollox, ġifieri jekk noħorġu hemm ċans li nweġġgħu n-nies għax jitlaqlek il-karru. Allura ħjar nibqgħu hawnhekk milli nweġġgħu xi ħadd. La fimni il-flus li ntefqu, fimt? Dak karru jiġik mal-40-50,000 euro, fimt? Iż-żeffina jonfqu eluf kbar fil-kostumi biex inti average kumpanija sħiħa jkollha mal-100,000 euro spejjeż. Kull kumpanija waħda li qed taraw ikollha dak leverage ta' ammont li ntefqu. Dak ikunu down the drain u ma tistagħmel xejn. Il-Karnival tal-Belt jilħaq l-qofal tiegħu nhar it-tlieta mill-5:30 ta' filgħaxija l quddiem fi Pjazza San George sabiex imbagħad filgħaxija ssir il-Gran Finale bil-karrijiet fit-Triq Sant'Anna fil-Furjana sa tard filgħaxija.